Is-sibt kien iffirmat pjan strateġiku bejn il-Gvern Malti u l-kumpanija Huawei b'valur ta' 4 miljun u nofs euro. Dan wara li f'Lulju tal-2015 kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Gvern Malti u l-istess kumpanija multinazzjonali. Il-pjan strateġiku kien iffirmat waqt li f'pajjiżna qed jiltaqgħu l-kapijiet eżekuttivi tal-istess kumpanija minn madwar l-Ewropa u huwa maqsum fuq 3 pilastri. Il-kumpanija internazzjonali Huawei ser tkun qed toffri l-iżvilupp u t-testjar ta' teknoloġija 4.5G f'pajjiżna, se toffri 4.5G b'investiment ta' aktar minn 3 miljun euro f'teknoloġija huwa l-ewwel pass għal 5G. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa ta' onur għal pajjiżna li waħda mill-akbar kumpaniji fid-dinja tażlu biex tinvesti f'aktar teknoloġija u innovazzjoni. Joseph Muscat fakkar kif pajjiż żgħir bħal Malta qed ikun suċċess f'dan il-qasam li qed jagħti ambjent u lok fejn idea tista' titrasforma ruħha f'soluzzjoni. Huwa fakkar ukoll li pajjiżna huwa post sigur b'talent mill-aqwa fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-Prim Ministru ssokta jgħid li dan l-investiment qed jiġi f'Malta wkoll għaliex li sar pajjiż tal-Unjoni Ewropea tigawdi mill-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, xi ħaġa possibbli għaliex il-Gvern Malti għandu viżjoni ċara ta' fejn irid jasal.